Aħna n-nies, aħna l-poplu, għadna kemm esperjenzajna bis-sentenza tal-qorti rigward il-kuntratt li kien ingħata mill-gvern lill-Stewart oriġinalment il-Vitals biex imexxu l-isptarijiet terremot politiku. It-tieni terremot politiku li esperjenzajna fi ftit ġimgħat. L-ewwel terremot politiku kien meta gazzetta lokali żvelat kixfet realtà li minn fostna bħala poplu Malti Wawċi kwart tal-elettorat tilef il-fiduċja tiegħu f'istituzzjoni importanti f'dan il-pajjiż li hija l-establishment politiku. U għalla ħares dan il-pajjiż jibqa' jitlef il-fiduċja bħal aħna bħala poplu nitilfu l-fiduċja f'dan l-establishment politiku fil-gvern u fl-oppożizzjoni, fil-Partit Laburista u fil-Partit Nazzjonalista. L-establishment politiku huwa magħmul ukoll mill-medja kim sejħa indipendenti li trawwaħ u tieħu l-flus mingħand il-gvern u tipprova tixtor il-gvern, tipprova tixtor il-ħażin. Però issa sabiex ma nistennewx it-tielet terremot politiku fi ftit żmien ieħor, fi ftit ħdud oħra, ta' meta jixxandar u jitħabbar servej ieħor li jekk mu ħajsir xejn wara s-sentenza ta' dawn il-ġranet, jekk mu ħajsir xejn mill-gvern, jekk mu ħajsir xejn mill-oppożizzjoni, jekk il-medja kim sejħa indipendenti missa tagħmel il-bidlet tagħha wkoll ma tibqax trawwa u bi flus il-korruzzjoni ta' tixtur il-ħażin u l-ħażin tagħmlu tajjeb ukoll. Jekk dawn it-tliet elementi importanti mhumissa jagħmlu l-bidlet meħtieġa, ninkwetaw jekk naraw iktar minn fostna l-Maltin u l-Awċin jibqgħu jitilfu il-fiduċja f'din l-istituzzjoni importanti. Il-politiċi u l-medja hekk imsejħa indipendenti li hija pilastru importanti fil-mod ta' kif inħarsu d-demokrazija f'dan il-pajjiż. U allura rridu nitolbu lill-Gvern, il-Partit Laburista, lill-Partit Nazzjonalista u lill-medja jieħdu d-deċiżjonijiet importanti sabiex jitbidlu, sabiex jitbidlu l-mod ta' kif jagħmlu l-politika tagħhom, iġibu ruhom magħna, l-aħbarijiet xibgħuna, x'jagħtuna, x'ġaluna nemmnu. Ma jistax ibqa' l-ħażin isir tajjeb, ma jistax il-ħażin nibqgħu nagħtuh. Rigward da kollu nitkellmu nhar-l-erbgħa li ġej fuq programm li jixxandar fuq il-Facebook, programm ta' dialogu. Nhar l-erbgħa l-ewwel ta' Marzu fit-8:30 ta' filgħaxija fuq il-Facebook page tal-PM News. Fuq da kollu u kif din is-sentenza dan it-terremot politiku jista' jkompli jaffettwa lilna bħala poplu se jkollna din id-diskussjoni. Jiena għedu nvassalla li mmexxi dan il-programm mal-mistiedna tiegħi. U hemmhekk inkomplu nitkellmu fuq suġġett importanti. Irridu niffaċċjaw il-verità. Il-verità hija valur. Jekk maħnissa niffaċċjaw il-verità u nieħdu d-deċiżjoni meħtieġa, l-istituzzjoni politika tista' tkompli titlef il-fiduċja tagħna l-poplu u tkun ħasra. Niltaqgħu nhar-l-erbgħa miegħi u ma' sħabi fil-paġna PM News nhar-l-erbgħa l-ewwel ta' Marzu fit-8:30 ta' filgħaxija. Programm ta' dialogu minn fuq il-Facebook PM News. Jiena li qed intalla dan il-programm f'isem Moviment Solidarjetà Ħajja, Familja, Libertà. Nawguralkom ġid, saħħa u paċi. Niltaqgħu.